Il-kwadru li għaw warajja il-sujġett tiegħu huwa it-tluħ tas-salib ta' Kristu. Huwa l-ikbar kwadru li Mattia Preti għamel għal San Ġwan li huwa fuq il-canvas. L-iktar ħaġa li tolqotna hawnhekk hija l-ikonografija illi huwa magħmul minn ħafna personalitajiet, ħafna personaġġi li huma imqiedin b'mod li laqas jidher li l-kwadru forsi hija xi naqra overcrowded. Kif tistgħu taraw għandu ħsar estensiva għax jgħidu illi fil-gwerra din hija dal-inkwatru waqa' b'xi blast ta' xi bomba. U ċarrat ħafna biċċiet. Il-kompożizzjoni ta' dan il-kwadru jidher kemm Mattia Preti kien kapaċi jistudja dawk l-artisti li ġew qablu. Minn Caravaggio ha l-abilità biex jagħmel kompożizzjoni dinamika u attrajenti. U minn xogħlijiet bħal Peter Paul Rubens ha l-kuluri, speċjalment l-użu tal-aħmar u tal-aħdar. Kif ukoll il-pożizzjonijiet tal-personalitajiet li huma daqshekk viċini ta' xulxin. Mattia Preti hawnhekk juri il-kapaċitajiet tiegħu meta jiġi għat-tpenġija. Pereżempju, naraw il-foreshot li ta' din is-siq illi qegħdin narawha kważi sotto insu, kemm kien kapaċi illi anke jagħmel figuri minn wara avolja forsi mhuwiex daqshekk attrajenti, kif ukoll kif kien jipenġi id-drap b'dawk il-brush strokes loose kważi għandhom dik il-fil friska isa għadha kif penġija l-bieraħ. Mattia Preti kien jħobb juża highlights speċjalment fix-xar, kif ukoll kien jagħmel dawn it-tip ta' highlights bil-brush kemm jagħti daqqa bil-brush hekk. Dawn huma l-iktar mod li tista' t-identifika li dan huwa xogħol ta' Preti.